Il-Prim Ministru Robert Abela baqa' ma ċaħax l-istorja żvelata mill-ġurnal Il-Mument dwar il-manuvri li qed isiru bejn il-Gvern Laburista u l-kumpanija Stewart Healthcare dwar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Anzi, Robert Abela ikkonferma li għaddejjin diskussjonijiet dwar il-futur tal-isptarijiet, diskussjonijiet li qed isiru minn wara dar il-poplu. Hemm diskussjonijiet li huma għaddejjin li jolqtu l-agreement li hemm preżenti b'mod holistiku, ġifieri mhux bil-biċċiet imma li naslu għall-agreement riformulat b'mod holistiku. Din il-konferma qed wassal għal ħafna mistoqsijiet li Robert Abela qed jibqa' jaħrab milli jwieġeb u minkejja l-konferma ta' deal ġdid ebda konferma dwar jekk il-poplu hux sejħu l-isptarijiet tiegħu lura. Ħafna qed jistaqsu jekk id-deal ta' Stewart jitħassar u allura ikun ingħata ċertifikat ta' falliment, x'se jiġri mill-flus li l-Maltin u l-Awċin ħallsu lil din il-kumpanija barranija, se neħduhom lura jew se jibqgħu għand il-kumpanija li bħala pajjiż ħallasna mingħajr ma ħadna xejn lura. Mistoqsi dwar dan, Robert Abela ħarab milli jwieġeb u injora għal kollox il-mistoqsijiet tagħna. Intant in-nuqqas ta' dettalji min-naħa tal-Prim Ministru dwar l-aħħar diskussjonijiet ma' Stewart Healthcare iħallu l-poplu Malti fid-dlam dwar il-futur tal-Isptar Karen Grek u l-Isptar San Luqa. Sorsi indikaw li dawn in-negozjati jinsabu fi stadju avvanzati, negozjati sabiex l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jingħata lura lill-Istat. Madankollu jidher li l-Isptar San Luqa u l-Isptar Karen Grek ser jibqgħu f'idejn Stewart. Il-Partit Nazzjonalista ilu is-snin jiġġieled il-ġlieda biex il-poplu Malti jerġa' jieħu f'idejh it-tliet sptarijiet li kienu nagħtaw lil Vitals, tant li dwar dan qatt hemm ukoll proċeduri fil-qorti li kienu nfetħu mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Dan l-aħħar żvilupp ifisser li minkejja li l-Awditur Ġenerali stqarr b'mod ċar li t-tender li ngħata lil Vitals kellu jiġi skwalifikat, dawn l-isptarijiet jew tal-anqas tnejn minnhom ser jibqgħu f'idejn il-barrani għad-detriment tal-poplu Malti minkejja isħaba ta' korruzzjoni fuq dan il-ftehim.